Il-Gvern Laburista għandu jagħmel apoloġija lil pajjiż u għandu jiddistakka minn Joseph Muscat, Keith Schembri u Konrad Mizzi. Għandu jibda minnu fih jirkupra l-miljuni ta' euro li nsterqu minn but il-poplu u jibda b'serjetà jinvesti f'settur tas-saħħa li jinsab arku bdeħ. Dan intqal fl-editorjal tas Sunday Times of Malta fejn intqal illi wasal iż-żmien li l-korp tal-pulizija immexxi mill-Kummissarju Angelo Gaffa verament jibda jikxef snienu fil-każ tal-inkjesta Vitals u dak kollu li jġib miegħu inkluż il-konġura fuq Chris Fearn magħmula minn ta' Stewart u dawk taqribu. L-editur insista li l-poplu jrid ikun jaf il-verità kollha ta' x'ġara u x'għamlu bi flusna madankollu saħaq illi l-Labor għal darb'oħra se jkun qed jipprova jikteb mill-ġdid l-istorja u jimplika illi xi sinjur barrani misterjuż u ladu meta fil-verità hemm aktar. Dan kollu wara li fl-aħħar jiem pajjiżna kien xhieda ta' terremot politiku ieħor kif ġie svelat illi ntefqu miljuni ta' euro mit-taxxi tal-poplu biex ħolqu storja fuq Chris Fearn bl-editur tat-Times jiddeskrivi tali avveniment bħala turija ta' kemm pajjiżna spiċċa waqa' fil-baxx. L-OCCRP żvela li Stewart Healthcare, il-kumpanija li kienet tmexxi l-isptarijiet Maltin minn fondi pubbliċi mogħtija mill-Gvern tal-Labor minkejja l-appelli tal-Partit Nazzjonalista biex jieqfu, kienet qed tonfoq parti minn dawn il-flus biex inkitbu stejjer kontra l-eks Ministru għas-Saħħa. Iżda l-editur jistaqsi vera illi ta' Stewart ħadmu waħedhom jew kien hemm ħadd ieħor warahom. U għas-saħħa illi bħalissa għaddejja logħba politika sottili orkestrata mill-Partit Laburista u l-medja tiegħu illi f'daqqa waħda qabżu fuq il-karru ta' Fearn fejn sansitra taw l-impressjoni b'mod deskritt mill-editur bħala diżonest għall-aħħar illi ma kinux jafu bil-manuvri u l-intriċċi li kienu qed jiġru fl-isptarijiet. L-editur appella lin-nies biex ma jibilgħux il-lixka kif din in-narrattiva tal-Gvern ilha orkestrata minn żmien it-tmexxija ta' Joseph Muscat, Schembri u Mizzi illi għal dawn l-aħħar snin kull darba li l-Partit Nazzjonalista jew il-ġurnalisti staqsohom fuq l-isptarijiet dejjem kienu joħorġu wonqhom għal Stewart jew sansitra l-Vitals. Bl-editorjal itemm billi jisħaq illi hemm wisq suspetti, wisq domandi mhux imwieġba li ilhom iduru minn żmien il-Panama Papers lura fl-2016. Bl-editur jisħaq illi l-poplu jeħtieġ apoloġija, il-poplu jeħtieġ tweġiba dwar x'għamlu bil-miljuni ta' euro mit-taxxi ta' kulħadd.